Brillanti Dance, kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. B'investiment ta' 10 miljun euro fis-sentej li ġejjin il-kumpanija Lotterija Nazzjonali ser tkun qed tiftaħ 60 ħanut ġdid, kif ukoll ser tkun qed taġġorna dawk magħrufa bħala banek tal-lottu kunċetti ġodda għall-logħob tal-lotterija. Dan l-investiment ser ikun qed joħloq 200 impjieg. Is-sibt filgħodu, ġimgħa wara l-għeluq il-100 sena mindu telet il-Lotterija Nazzjonali għall-ewwel darba ġie inawgurat l-ewwel ħanut ta' dan it-tip fil-Ħamrun. L-uffiċjal għoli għan-National Lottery Franco De Gabriele qal illi ser jinfetħu 25 ħanut kull 6 xhur. L-opera tal-Lotterija Nazzjonali aħna ridna illi il-prodotti tal-Lotterija Nazzjonali ikunu iktar aċċessibbli għal poplu, ikunu iktar aċċessibbli għal pubbliku u illi nagħtu lil pubbliku l-aħjar teknoloġija possibbli biex ikunu jistgħu jużufixxru minn dan il-prodotti. Il-Ministru responsabbli mill-Ekonomija Silvio Xkembri wera s-sodisfazzjon tiegħu għal fatt li investituri lokali qed ikomplu jwessaw l-opera tagħhom. U allura nistgħu naraw il-fiduċja li għandhom dawn l-investituri Maltin fl-ekonomija ta' pajjiżna sabiex naraw li l-attività tkompli wkoll tifjorixxi u tikkrea opportunitajiet anke b'mod responsabbli. Il-Ministru Xkembri l-ġimgħa l-oħra żar il-fiera dwar il-Gaming Ice innota wkoll kif dan is-settur qed ikompli jiddiversifika l-ekonomija lokali. Issa bħala gvern irridu naraw li nkomplu niddiversifikaw l-ekonomija tagħna billi noħolqu niċeċ ekonomiċi ġodda kif diġà semmejna, niċeċ li mhux bil-fors huma direttament imħadma l-istess bħal gaming, imma li huma nistgħu ngħidu hekk free eye tagħhom ukoll bħal video game development u l-esports. Dawn ma żewġ setturi li qed jikbru ġewwa pajjiżna u allura l-intenzjoni tal-gvern inkomplu naraw li dawn ikomplu jifjorixxu.